Il-minuta tibda issa. Ġosue Farmosa, produttur u awtur. Min fejn bdiet l-imħabba tiegħek għat-teatru? L-imħabba tiegħi teatru għara bdiet minnu jkolli 6 snin u missieri kien niftakar daħluna post tal-komunità u naħseb minn hemmhekk njettawni l-Maltija bl-imħabba lejn it-teatru. L-imħabba sa tnaqset komplet tikber iktar, daħħalet nipproduċi għal ġewwa Spazju Kreattiv ma' Miguel Formosa, kif ukoll qed dik il-box flimkien u dal-proġett li ħanitkellmu fuq illum naħseb ħajjinteressa wkoll ħafna l-udjenza tagħna. X'impatt taħseb li ħalli it-teatru fuq l-udjenza? Il-teatru jetem biex jipprovoka. Jetem biex iġalek taħseb, u forsi inabbaħna wkoll minn aħna f'min nistgħu nkunu u x'nistgħu nagħmlu kif ukoll x'nagħtu lura lejn is-soċjetà tagħna. Il-manifest tal-qlub maqsuma fuq x'inhu? Dil-performance titratta Malta fit-tminijiet, iktar żmien li kien hemm tensjoni politika qawwija, tiffoka l-iktar fuq storja partikolari ta' wieħed jismu Chris Pisani li qed iħoss konsegwenzi ta' deċiżjoni ħżiena li ħal missier li qed jiġru warajh u kull deċiżjoni li qed jagħmel qed waslu għal kissir fir-relazzjonijiet tiegħu għal madwar tiegħu wkoll.